Waħda mill-kollezzjonijiet importanti illi għandna fil-Biblioteka tagħna Nazzjonali hija l-kollezzjoni tal-gazzetti. Bħal kull Biblioteka Nazzjonali oħra, il-Biblioteka hija fl-obbligu illi iżżomm kopja ta' kull gazzetta illi kienet u għada pubblikata f'Malta. Ir-riżultat x'inhu? Ir-riżultat huwa illi f'dan il-post għandek l-ikbar kollezzjoni ta' gazzetti Maltin illi tista' ssib. Tista' ssib kemm Malta u kemm barra pajjiżna. Li ħanaraw illum huwa xelta żgħira biss fis-sens li huma gazzetti bil-Malti. Kellek gazzetti bil-Malti, ħafna iktar gazzetti bit-Taljan, gazzetti oħra bl-Ingliż. L-ewwel gazzetta illi bdiet toħroġ Malta li hija relatata ma' Malta hija il-Journal de Malte. Kienet gazzetta Franċiża fi żmien l-okkupazzjoni Franċiża tal-Gżejjer Maltin. Din il-gazzetta ma damitx wis nafu biss baxar ħarġit tagħha u mbagħad spiċċat fix-xejn naturalment kif spiċċat ukoll il-perjodu Franċiż f'Malta. Fil-bidu tal-Ingliżi għandek ukoll l-ewwel gazzetti bit-Taljan għaliex l-Ingliżi realizzaw illi l-Maltin li jaqraw se jaqraw bit-Taljan ma kinux jafu bl-Ingliż u allura għandek l-ewwel gazzetti bit-Taljan ukoll. Il-ġurnaliżmu veru propju Malta beda fit-tmiem l-1838-39, meta inti għandek il-famuża libertà tal-istampa. Mela l-ewwel darba f'Malta għandek id-dritt tal-Maltin illi jippubblikaw kodba, gazzetti mingħajr wisq xkiel ta' ċensura u wkoll anke bil-libertà illi tiftaħ stamperija. U allura kellek diversi Maltin illi fetħu stamperiji u diversi f'daqqa waħda gazzetti li bdew ikunu pubblikati. Fost dawn mill-ewwel issib numru ta' gazzetti Maltin. Din naħa qed naraw waħda mill-gazzetti tal-bidu. Din iż-żgħira hawnhekk Bertoldo fil-fatt iġġib id-data 1839. Waħda mill-ewwel gazzetti li kellek bil-Malti. Ħafna drabi kienu gazzetti dawna bħajja qasira għaliex il-market kien limitat u allura kienu joħorġu ftit issues ħafna drabi u mbagħad wara ftit jispiċċaw fix-xejn. Kellek diversi minnhom, ħafna drabi daw il-gazzetti tal-bidu qed naraw Bertoldo hawnhekk Ġaħan, l-Afrit, il-Ġurnal Malti. Ħafna minnhom huma gazzetti b'tema umoristika, jiġifieri anke jekk qed jitkellmu fuq politika, anke jekk qed jitkellmu fuq kwistjonijiet importanti, qed joħduhom mill-lat umoristiku. Ċertament taw sehem importanti ħafna għall-iżvilupp tal-qari f'Malta u anki għall-iżvilupp tal-lingwa, fis-sens li dawna huma fost l-ewwel materjal bil-Malti illi beda jkun pubblikat. Kellek żviluppi aktar tard jibda ir-riklamar fil-gazzetti, hawnhekk qed naraw waħda mill-gazzetti Dr. Brombos 1939 l-użu tal-kulur, jiġifieri għandek ukoll l-iżvilupp fit-teknika, fit-teknika tipografika ta' kif dawn il-gazzetti Maltin bdew ikunu prodotti. Anke riklami fihom infushom fihom interess fihom studju. Għalih waħdu. Il-gazzetti li għandna fuq quddiem huma iktar gazzetti politiċi, għandek il-partiti politiċi u allura għandek il-kwistjoni tal-lingwa, eċetera, u allura għandek il-partiti jew individwi b'interess politiku illi qed jippubblikaw il-gazzetti. Gazzetta famuża ħafna hija il-gazzetta Manuel Dimek, il-bandiera tal-Maltin waħda mill-gazzetti importanti ħafna għaliex kienet id-didn't toe the line imma kienet Manuel Dimek kien bniedem li ħareġ bniedem radikali ċertament fi żmienu. Gazzetta b'xaqliba xellugija b'xaqliba laburista il-Kotra Again hija bil-Malti fuq in-naħa l-oħra tal-ispettrum kellek gazzetta bħal Berqa, gazzetta ta' Strickland bil-konsern tiegħu fuq l-Ingliż, imma wkoll bir-realizzazzjoni li għandek bżonn gazzetta bil-Malti biex inti verament tilħaq il-poplu Malti. Allura għandek dal-ispettru kollu ta' gazzetti aħna waqafna sat-tieni gwerra. Wara t-tieni gwerra mbagħad l-iżvilupp ġurnalistiku kompla sakemm fil-fatt għandna dak l-iżvilupp li għandna sal-lum.